Gvern ġdid nazzjonalista kapaċi jindirizza l-problemi li l-aktar qed jolqtu n-nies fosthom l-għoli tal-ħajja u ż-żieda fil-popolazzjoni. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista ma' Ricky Caruana fejn fakkar kif il-poplu qed jinstara mit-taxxa tal-kola, xi ħaġa li Gvern Nazzjonalista jelimina, apparti li jimbarka fuq numru ta' inizjattivi oħrajn. Aħna qegħdin ngħidu lil dak li mallem, lil dak li min qed iħaddem, intuh tax credit, intuh ħajnuna biex dik iż-żieda tal-għoli tal-ħajja, tajjeb, flok jitfaħħa fuq il-konsumatur, jassorbija u allura nkun qegħdin ngħinuh biex ma jbatix. U qegħdin ngħidu wkoll illi nagħmlu fond nazzjonali biex nindirizzaw l-għoli tal-ħajja ħalli ngħinu lil min qiegħed jimporta u jisporta minn pajjiżna. Bernard Grech tkellem dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista fejn tidħol it-tnaqqis tat-taxxa. Aħna ħankun qegħdin innaqsu t-taxxa għal kulħadd mod indiskriminat. Għaliex? Għaliex minn 35% jirrid infakkar illi kienet 65% u kien Partit Nazzjonalista jniżżilha għal 35% t-taxxa. Aħna rridu niżlu għal 25% għal kulħadd. Mhux hekk biss però l-kumpaniji li jerġgħu jinvestu fil-kumpanija tagħhom stess Gvern ġdid Nazzjonalista se jnaqqas it-taxxa għal 15%. Waqt din l-intervista Bernard Grech semma wkoll kif Gvern ġdid Nazzjonalista jindirizza il-problema ta' żieda fil-popolazzjoni li splodiet taħt il-Labor. Irridu nindirizzaw l-ammont ta' baranin jitlu fil-pajjiż, mhux għax aħna kontra l-baranin, imma lix nifhmu li Malta għandha l-limiti tagħha. Nirrispettaw wkoll il-Malti, nirrispettaw wkoll min jgħix diġà hawnhekk. U għandi obbligu illi jiena nuħsieb illi kulħadd ikollu l-kwalità ta' ħajja. Ma nqaxxu ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar il-qtuħ tad-dawl li esperjenzajna fl-aħħar snin. Fejn jidħol il-konti tad-dawl u l-ma fejn jidħol il-fuel, dak is-sussidju jibqa', però du wkoll aħna naraw mekkaniżmu fejn ikollok ukoll enerġija alternattiva, fejn nixtru l-enerġija bl-iktar mod irħis possibbli, fejn investu ħalli ma jkunx hemm il-ħela, fejn investu wkoll biex jitwassal għand in-nies u jkollhom is-servizz tajjeb u li jkollok is-servizz. Fuq kollox kompla jgħid Bernard Grech, Gvern ġdid Nazzjonalista joffri serenità lill-poplu. Jien dak li rid immexxi l qudiem. Gvern fejn il-poplu jkun jaf fejn qiegħed magħna. Rid immexxi gvern fejn int m'għandekx fejn toqgħod tinkwieta kuljum li ħajnaqra xi skandlu ġdid. Tajjeb, in-nies għandhom id-dritt għas-serenità, għas-serħan tal-moħħ. Dan għall-kontlarju ta' Gvern Laburista li hu mifni bil-korruzzjoni. Qatt ma nistgħu naċċettaw illi ftit persuni jaħtfu partit u jaħtfu l-flus tal-poplu kif ġara sfortunatament f'dawn l-aħħar 11 sena. Bernard Grech ukoll fakkar fil-kisbiet kbar li kiseb il-Partit Nazzjonalista fis-sena 2024 fosthom l-aqwa riżultati fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u kif żied kunsilliera ġodda kważi f'kull lokalità. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm billi qal li kulħadd għandu rwol u missjoni fil-Partit Nazzjonalista. Mitru qudiem waħda fejn kulħadd jifhem li kulħadd għandu rwol. Ġewwa l-partit imma anke barra l-partit. Għax inti mhux bil-forsi tkun parti mill-amministrazzjoni u nkellem il-funzjoni tal-partit biex tkun qed taħdem għal pajjiżek. Marija Borċ, Annet News.